L-iskart ta' kostruzzjoni u t-twaqqigħ tal-bini issa jista' jibda jintrema fil-barrieri, dan bil-għan li jkomplu jintlaħħu il-miri tal-Unjoni Ewropea u biex eventwalment tingħata lura medda ta' art lill-pubbliku. Dan sar wara arranġament bejn il-Gvern u s-sidien tal-barrieri sabiex jibdew jilqgħu u jordmu l-iskart ta' kostruzzjoni fil-barrieri tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ambjent José Herrera f'konferenza tal-aħbarijiet bis-swit waħda mill-akbar barrieri fil-limiti tal-RND. Barriera li taħt amministrazzjoni preċedenti kienet identifikata għal miżbla, meta fil-qrib hemm tempji tal-imnajdra u ħaġar qim. Il-barrieri huma kollha fil-libertà li jaċċettaw il-xogħol ta' demoluzzjoni kollu basta jkun xogħol nadif, ma jkunx xogħol imniġġes. Apparti minn hekk, il-Gvern ta' wkoll inċentivi finanzjarji li se jkomplu jagħtu aktar spinta lill-industrija tal-barrieri ħalli tilqa' aktar skart ta' kostruzzjoni. B'hekk permezz ta' tfassil ta' regolamenti ġodda, il-problema tal-iskart tal-kostruzzjoni li ilha tkaxkar is-snin se tibda tissolva. Gvern għadda wkoll regolamenti biex il-Ministru tal-Ambjent ikollu l-poter f'każ ta' emerġenza jieħu volum minn barriera u jimleha u s-sit jiġi kompensat. Jekk ma jaqbilx mal-kompens, jista' jmur l-qorti quddiem maġistrat. U allura permezz ta' dan il-pass il quddiem fil-pajsaġġ tal-limiti tal-rendi se titneħħa pjaga ambjentali li ilha hemm is-snin.